Kif tagħmel jagħmlulek? Pinu mar bħas-soltu flimkien mal-papà sabiex jgħinu ftit fir-razzett li kellhom. Kienu jieħdu gost ħafna fil-kampanja bl-arja friska li kellhom. Xi kultant kien jara x'se jagħmel sabiex jgħaddi l-ġurnata u jagħmel xi ċajta ħelwa lil missieru. Għadu jiftakar dakinhar meta Pinu kien wadda b'tazza mimlija ilma lil papà u ħaslu minn fuq s'isfel. Jew dakinhar li kien ħbielu l-ħaxix li kien għadu kif qata' u dam ħafna ħin ifittixhom. Kienet seta' teħrasu jfittex lawnu lin, Pinu mifquh bid-daħk iħares leħ. Il-papà ma kienx bniedem żorr u kien jaċċetta ċajta għalkemm kien jinkwita mhux ftit u jieħu l-affarijiet bis-serjetà. Iżda dejjem kien jgħid lil Pinu li kif tagħmel jagħmlulek u li għada jew pitada kien se jpattijilu b'xi ċajta minn tiegħu. Darba waħda, Pinu kien qiegħed jalef it-tiġiġ. Dik kienet l-ewwel ħaġa li kien jagħmel fir-razzett. Mill-gallinar tat-tiġiġ kien jieħu l-bajt li jkunu produċew u jbiddilhom is-silla filwaqt li jagħtihom l-ikel. Minn hemm huwa kien imur fejn il-baqar, il-mogħoż u n-naċ sabiex jeħlibhom u jieħu l-ħalib. Il-papà li kien moħħbi jara kollox, meta ra li Pinu kien lesta minn ħdejn it-tiġiġ u telaq ħdejn il-baqar, ħareġ minn fejn kien mistoħbi u fetaħ il-grada tal-injam tal-baqar. Dawn l-annimali meta raw li kellhom ix-xadba miftuħa, ħarġu minnu fih minn fejn kienu. Pinu beda jħares lawnu lin, jara l-baqar għaddejjin minn ħdejh u ma jafx fejn se jagħti rasu. Tajċ kemm inkwieta u beka, spiċċa waħdu mingħajr baqra waħda. Kif kien se jgħid kollox lil papà? Il-papà li reġa' mar jistaħba fejn kien qabel, tajċ kemm daħak jara dik ix-xena qudiemu. Pinu qam minn fejn kien u mar brasu baxxuta ħdejn il-papà sabiex jgħidlu b'kollox. Malli wasal qudiemu, il-papà staqsih x'ġara. U Pinu qallu li biżbal kien ħalla x-xadba miftuħa u l-baqar ħarbu kollha. Għall-ewwel il-papà żamm serju kemm seta', iżda mbagħad infaqa' jidħak kemm jiflaħ. Pinu ma kienx jaf il-għala il-papà beda jidħak b'dik is-sitwazzjoni u baqa' skantat iħares leħ. Il-papà wara li waqaf mid-daħk ħareġ lil Pinu il-barra u rieħ l-istalla fejn kien hemm il-baqar. Kollha kemm huma kienu hemm. Huwa qallu li l-baqar kienu mdorrijin joħorġu jiraw iżda dejjem jerġgħu jidħlu lura f'posthom. Qallu li dik kienet ċajta minn tiegħu u ma kienx hu li nesa x-xadba miftuħa. Pinu wara li ġif tiegħu minn dik il-kedda li ħa, daħak ukoll mal-papà. Veru li kif jgħidu kif tagħmel jagħmlulek? Tifsira. Jekk wieħed jagħmel xi azzjoni, jaf jistenna li l-istess azzjoni se tkun reċiprokata leh. Wieħed ma jistax jistenna li jagħmel xi ħaġa mingħajr ma jagħmlulu xejn lura.